Chbib, illuman di poezija oħra għalikom, kon tibta fl-ewwel ta' Mejju tal-2004, jisima il-Mart l-Għadu tas-Saħħa. Vera forsi mhux xi poezija li tferħek imma fil-ħajja kollox irid ikun, u sabiħ nitkellmu fuq kollox fil-ħajja, mhux nitkellmu fuq is-sabiħ u fuq l-ikraħ ma nitkellmux, għax nkellem ma nistgħux nibblanċaw l-ħajja b'daqshekk. Mela li nitkellmu fuq kollox, mela għalikom il-Mart l-Għadu tas-Saħħa. Ħaġa li bniedem tkissru u anke teqridlu ħajtu u meta jimrat għax tibda titilqu saħħtu. Tara xi tifel ċkejken u b'marda serja jimrat. Jibqa' sakemm imut għax minna ma jfeqqat. Ġieli wkoll tara żgħażagħ li ma jibżgħux għal saħħithom id-droga li jieħdu tmarradhom u tort tagħhom jeqerdu ħajjithom. Anke f'koppja miż-żewġa il-mart jidħol ukoll għax jekk xi ħadd minnhom jimrat jista' lilhom minn xulxin iħol. Jekk ikollhom xi tarbija u għalija l-mart ma jġibx ħniena, tarhom qalbhom maqsuma jitolbu l-Alla jgħidu għalfejn se toħod jenna. Hawn mart li trid tibqa' tikkuraħ dan hu il-mart kroniku, tibqa' biesse kemm tmut għax qatt ma tfeq minnu. Tara xi xieħ fih ta' sodda minħabba mart li minnu jkun għaddej, jkun jixtieq li d-dinja jħalli u jmur jingħaqad mal-mulej. Hawn min il-mart iġibu bidejh għalija dan mhux miskin, imma ħadd ieħor jiġi fuq u għalla rieda jgħidan is-salib li tagħni l-bambin. Biex il-mart inbeduh u ngawdu saħħitna nagħmlu eżerċizzju, dieta tajba u check-ups għax b'hekk biss intawlu ħajjitna. Nispera din il-poezija li kont ktibt x'erba' til sen ilu u ġbid kombir. U kif jgħidilkom, vera forsi poezija b'danċi ta' ferħ għax fuq il-mart, imma sabiħ li nkunu konxi ta' kollox fil-ħajja mhux tal-ferħ biss. Grazzi tal-ismajduni ħbieb.